F'laqgha pubblika organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Had-Dingli, is-Sindku elenka lista sħiħa ta' inkonvenjenti li qed jiffaċċjaw ir-residenti tal-lokal bit-trasport pubbliku provdut mill-Arriva u partikolarment minn rotot infassla mill-Gvern. Ħafna Dinglin qed ikollhom jimxu aktar minn kilometru biex jaqbdu s-servizz tal-Arriva għal is-Sindku. Spikkalment ta' persuna li taħdem l-isptar mater dejli ta' kuljum qed tispiċċa taqlaq qajta mis-superjuri tagħha għaliex qed tasal tard minħabba it-trasport pubbliku. Oħrajn saħqu li s-servizz 30 sena ilu kien ferm aħjar minn dak provdut mill-Arriva. Ir-residenti tkellmu wkoll dwar in-nuqqas ta' faċilitajiet u kif qed jispiċċaw jistkennu għal ħin twil mix-xemx taħt is-siġar u jistrieħu fuq il-ġebel. Persuna oħra tkellmet dwar il-ħin twil li qed toħdilha triq minn u lejn l-università. Ta' żewġ tibniet qalet li din is-sena ma felħiġ tħallas aktar 1100 euro fit-trasport fis-sena għall-iskola, iżda issa mhux qed tingħata s-servizz adekwat mill-Arriva. Il-bieraħ kienu kull fil-istgħu sa' 5, issa fil-rapport ċeddu li jkun li dawn id-drajvi wara ġie ħarġ suppost issa fil-istaġġi ta' nivel. Waqaf li kien qiegħda minn nies u lilhom ħallihom naqgħad bis-saqsihom għalfejn li jien kien nagħmel ta' bix-xogħol. Quddiem dawn l-inkonvenjenti kollha s-Sindku propona li fil-lokalità tinġabar petizzjoni biex ikomplu jagħmlu pressjoni fuq il-Gvern u l-awtoritajiet biex jieħdu azzjoni.